Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono saħqet li s-settur tal-kostruzzjoni f'pajjiżna jeħtieġlu l-liġijiet li jiġu implementati minnu fih. Dan intqal waqt il-programmi preżentat minn Andrew Azzopardi fuq RTK meta kienet qed twieġeb għal mistoqsija dwar il-każ ta' Jean Paul Sofia. B'dan is-settur tqisu bħala wieħed li għandu lura ferm fejn jidħlu l-liġijiet u l-implementazzjoni tagħhom. Irrid jiġi regolat aħjar. X'in ikun hemm ir-regoli irridu nimplementawhom. Naqra simplistika imma fir-raġunament tiegħi, imma it doesn't take more than that. Li f'impenn u rieda tajba li konna r-regolamentazzjoni meħtieġa u li dejn nimplementawha. Intant dwar in-nisa fit-tmexxija Miriam Spiteri de Bono saħqet kemm huwa importanti li dan l-aspett ikun dejjem wieħed ugwali sabiex tgawdi s-soċjetà kollha. Iġġib laqta differenti żgur. Biss naħseb li ma' żmien meta n-nisa speċjalment issa ħarġu minn ġodjar għax l-ikbar rivoluzzjoni għan-nisa dejjem tkun meta dawn joħorġu mid-djar u jakkwistaw indipendenza finanzjarja li ma jkunx dik hija il-pedament ta' kollox, jista' jkun ukoll illi dawn jibda jkollhom ċerta kwalitajiet bħal m'għandhom l-irġiel. Biss jien naħseb li in-nurturing nature tal-mara hija ħarira iktar profonda minn tar-raġel. Kristin Mamo għal Net News.